8 ta' Diċembru, It-Tnissil Bla Tebgħa tal-Verġni mqassma Marija. Il-festa solenni tal-lum tiġi 9 xhur qabel it-twelid tagħha fit-8 ta' Settembru. Tfakkarna fit-twemmin nisrani li l-Madonna kienet meħlusa minn kull teba ta' dnub oriġinali sa mill-bidunet tat-tnissil tagħha fil-ġuf ta' Omma Sant'Anna bis-saħħa tal-merti li kellu jikseb Ġesu. Għalhekk it-tnissil bla tebgħa tal-Madonna kien jiddependi mill-merti ġejjiena ta' bina Ġesu, għad li fi żmien sar qabilhom. Billi Marija kienet il-magħżula ta' Alla biex tkun Omm Ġesu, Alla żejjina bi grazzi u rigali speċjali. Bħala Eva l-ġdida hija ġabet ħajja ġdida fid-dinja permezz tal-iben divin tagħha. Din il-festa kienet ilha tiġi ċċelebrata fil-Knisja tal-Lvant sa mis-7 seklu u daħlet fil-Knisja tal-Punent fid-9 seklu. L-ewwel li qalmu id-duttrina tat-Tnissil Bla Tebgħa ta' Marija kien Admer ta' Canterbury u l-Patri Franġiskan Dun Scottus. Fl-1854 il-Papa Piju IX ipproklama bħala domma tal-fidi. Fl-1858 f'Lourdes il-Madonna ikkonfermat id-domma meta stqarret hi stess lil Santa Bernardina jiena l-Immakulata Kunċizzjoni. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi tal-Isqof San Anselmu bit-titlu Verġni il-barka tiegħek ibarka għal kulħadd. O Verġni imbirka fuq l-imbirka, il-barka tiegħek ibarka għal kulħadd, għax bik jitbierek mhux biss il-ħolqien minn ħallieq, iżda wkoll il-ħallieq mill-ħolqien. Alla minn ġo qalbu nissel lill-Ibnu l-waħdieni u daqsu, ħabbu bħalma ħabb lilu nnifsu u taħ lil Marija u minn Marija għamel għalih iben li kien l-istess wieħed mhux ieħor, b'hekk wieħed hu l-iben naturali ta' tnejn ta' Alla u ta' Marija. Il-ħolqien kollu ħareġ minn idejn Alla u Alla twilet minn Marija. Alla ħalaq kollox u Marija nislet l-Alla. Alla għamel kollox u hu għamel lilu nnifsu minn Marija u b'hekk ġeddet kull ma kien għamel. Dak li bis-seta tiegħu għamel il-ħlejjaq kollha mix-xejn wara li tħassru ma rridx iġeddidhom mingħajr Marija. Għalhekk Alla hu missier il-ħolqien, Marija Omm il-ħolqien il-ġdid. Alla hu missier it-tqejjid ta' kollox, Marija Omm it-twaqqif mill-ġdid ta' kollox. Alla nissel lil dak li bih sar kollox, Marija wildet lil dak li bih ġie salvat kollox. Alla nissel lil dak li mingħajru ebda ħaġa ma teżisti. Marija wildet lil dak li mingħajru ebda ħaġa ma hija sewwa. Tassew il-mulej miegħek, Marija, int li bil-grazzja li taku l-ħlejjaq kollha saru tant midjuna lejk talli reġgħu ingħaqdu miegħu. Hekk kif Alla għamel lil Madonna tkun bla dnub xejn biex tkun tista' tilqa' ġufija lil Ġesu, hekk jixtieq li aħna wkoll nagħmlu il-parti tagħna mill-aħjar li nistgħu biex inneħħu kull dnub minn ġofina qabel nitqarbnu ħalli nkunu denji li nirċievu l-Ġesu Ewkaristija kif tassew jixraq. Imma fiex tikkonsisti l-qdusija ta' Marija? Il-kobor ta' Marija quddiem Alla hija l-liva tagħha biex twettaq dak li xtaq minna hu, u din liva baqgħet ittennija anki jekk qalba ġiet minfuda bis-sejf tan-niket. Iva tassew jixirqilha kull qima u tifħil. Imma x'tip ta' qima tistenna minn għandna din l-Omm tagħna tas-sema? Forsi trid il-briju u l-piki tal-festi fil-jum iddedikat għaliha? Mhux aktar tridna nersqu lejn bina, nindmu minn dnubietna u nirċievu s-sagramenti tal-qrar u tqarbin b'mod frekwenti? Mhux li nimitaw il-virtujiet tagħha, mod speċjali dik tal-umiltà u tad-dispożizzjoni tagħha li tisma' l-kelma tal-Alla u twettaqha?
kemm qed nagħtu widen għall-kelma ta' Alla fl-Iskrittura? Mhux li ngħixu ħajja ta' tal-bħala u ninaqdu magħha fit-talba tant tal-qalba tar-Rużarju? Kemm qed nixbħu lill-omna li tiddi bil-barkiet għax kienet lesta li tħobb lil Alla akkost ta' kull sagrifiċċju u dbatija personali li wassli tasal Kalvarju. Illum tinsab glorjuża għax ħadet il-premju li stħaqqilha. Il-qima vera li tixtieq minn għandna hi prinċipalment dik li bħala ngħixu dak li Alla ikkmandana. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. U Alla, bit-Tnissil Bla Tebgħa tal-Verġni mqassma Marija, int ħejjejta mara xirqa għal ibnek, kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull tebgħa ta' dnub. Għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Nitolbu dan bi Kristus Sidna. Amen.